F'Jumilajt ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar sostna li d-deputat Awċi Alex Borg qiegħed jiffret lil Partit Nazzjonalista waqt li qed jimmina lil Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Dan ħareġ f'kitba ta' opinjoni fuq il-Malta Independent fil-ħarġa tagħha tal-ħadd bit-titlu Why was Alex Borg so offended? Dan għaliex skont Kassar il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech beda juri reżistenza lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. B'Kassar ikompli mal-establishment nazzjonalista u seħ lill-Speaker bħala partiġjan. Ħatem Beppe Fenekadami għal kif Bernard Grech kienet jaħdem sabiex juri laqta fil-Partit Nazzjonalista waqt li d-deputat nazzjonalista Alex Borg ikkritika pubblikament l-imġiba tal-kollegi tiegħu fil-Parlament. Kassar tenna li d-deputat nazzjonalista Alex Borg u zlejali lejn il-grupp parlamentari nazzjonalista waqt li saħaq li bl-imġiba tiegħu Borg qed jimmina lil Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Sostna li Borg mhux qed jimmina lil Kap Nazzjonalista wara bibien magħluqa iżda pubblikament. Hawnhekk Kevin Kassar, esponent ewlieni tal-fazzjoni estremista nazzjonalista u tal-Għaqda Repubblika, kien iddeskriva lid-deputat nazzjonalista Alex Borg li hu qrib l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija bħala żiemel ta' Trojja, simili għal kif l-establishment nazzjonalista kien qajja lil Adrian Delija ftit qabel ma qaxtuh minn kap nazzjonalista. Fil-kitba ta' opinjoni, Kevin Kassar semma lill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija u lid-deputat Joe Giglio li skont Kassar ġabu lil Borg jidher tal-vittma għaliex qabżu għalih fuq il-medja soċjali. Ftit tal-jemilu wan justaqsel il-Kassar dwar il-kitbiet tiegħu iżda ma weġibniex. Prof, nix nistaqsik fuq suġġett differenti, inti tissapporti lil Bernard Grech? Ma naħsibx li huwa l-lok